Dlam. Bonġu, illum huwa t-tlieta. Bħalis qegħdin fuq it-train għall-airport, f'issa ma xi 8:10. Ħalli mbagħad naqdu l-flight ta' xi 10:30. Diġà 8:30 u għordu dlam. ġibt dan il-marinated tempe, jew tempeħ, ma nafx x'inhu. Wow, drink. Dawk kienu għax bil-fors, għax ġibtu minn healthy food wall. X'ħalihom hemm. Sejjer nġib mil oħra fuq l-aeroplan mill-istess ħajt, minn fejn ġibt il-kel ta' qabel. Kemm hu jisaħ. Ftaħt iċ-ċokolata tal-bieraħ. Għandha forma. Ara dima. Forma stramba. Su bronz. Aw il-vart. Xamatin. Bum, madħun. Raġaw, riħa tajrutna. ġin il-bagalji. Kienet taqal il-kamera, ma okej. Wasalna it-triq tagħna. Ħarna qaskim naslu d-dar. Dik hija il-keb.
Mxej għalija. Le, għax ila, inti t-naddominaw. Wahda u daħħet. Il-filmjani deħel il-dar. Għandi l-ġu. Xindon għadaqqit. B'dik il-Girlanda. Ima! Mut naħod sanaqa. Għawek għanna il-qattusa. Fil-mġnuna. Tebi! Għatni kwieta jien. Waslu li xie aċessorja karozza. Għal-kemm il-karozza bħalissa biħsara, so għal xej waslu li jissa. Dil-basket il-ċom. Madonna għala xaħari. Insomma, issa għedin id-dar ovvjament jifqol vlogs, li kienet is-safra, għamilna 5 tiliri, 6 tiem, illum ġarna traveling, so ma tantx kien hawn vlog kollu avvenimenti, imma ħajkollu nqafaw. Mbagħad ħarġu nsifru lejn Ġunju għandikom. Il-videos ħarġin għand tal-crafts, naħseb ħafna minnkom tafu bihom, il-tutorials. Għadu kif ħarġ ukoll ta' C3PO, għandi il-dan hawnhekk, għandi wkoll vlogs oħrajn ta' meta mort l-Italja, sejt fejn eżatt. U hawnhekk kemm tagħmlu subscribe għal videos li ġejjin. Għandi kemm ta' crafts u anke vlogs oħrajn fil-futur. Għandi kif passejt. So, narakom id-darba li jmiss.